Tinqarjhom uħud mill-Vanġelu skont Mattew kapitlu 17. Naqraw minn vers 16 sa 22. Għanna wieħed mill-inkontri ta' Ġesu. Ġesu ntaqma ħafna individwi, naqraw dwarhom. U ħafna mill-inkontri kellhom tmiem sabiħ pożittiv. Da mhux wieħed minnhom, għalmenu minn dak li nistgħu naqraw. U ara, wieħed resaq lejh u qallu, Mallem tajjeb, x'nagħmel tajjeb biex ikolli l-ħajja ta' dejjem? U qallu, għala sejjaħ li tajjeb, m'hemm ħadd tajjeb li f'wieħed li hu Alla. Iżda jekk trid tidħol fil-ħajja, ħares it-mandamenti. Dak qallu liema. U Ġesu qal la toqtolx, la tagħmilx adulteru, la tisrax, la tixidx ħaġa b'oħra. Weġġaħ lil missierek u lil ommok u ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Iż-żagħżugħ qallu, dawn il-ħwejjeġ kollha ħaristhom minn żożiti. X'jonqosni issa? Qallu Ġesu, jekk trid tkun perfett, mur bih li għandek, għati lil foqra u jkollok teżor fis-sema u ejja warajja. Iżda meta ż-żagħżugħ sema dal-kliem mar qalbu sewda għax kellu bosta ġid. Grazzi mulej tal-kelma tiegħek. Mela s-suġġett tal-lum huwa l-10 mandamenti. Id-dekalogu jew kif ġi nirreferu għalih il-liġi, il-liġi morali. Da suġġett imissu jinteressana immensament. Dejjem jekk aħna ħerqana biex inkunu dixxipli ta' veru. Imissu jinteressana jekk aħna f'qalbna għandna xewqa li noġbu lil Alla u nimxu fil-modija tal-qdusija u mhux inkunu dixxipli laxki ta' nofs kedda fejn laqat u fejn ħabad, traskurati jew birda. Le, jekk aħna dan it-tip ta' Kristjani, s-suġġett tal-lum imissu jinteressana mhux ftit. Waqt konferenza il-membri u l-parteċipanti nqasmu fi gruppi żgħar kif għamilna aħna minn ftit żmien ilu. U s-suġġett fid-diskussjoni dar fuq l-10 mandamenti. Student li kien preżenti qal li ma jsibhomx utli għat-taqdis għaliex fil-maġġor parti jiddiljaw ma' dnubiet estremi bħal l-idolatrija, l-adulteru, l-qtil. U qal speċi ta' dawn mhumiex id-dnubiet li jissilet magħhom u fil-ħajja ta' kuljum u allura ma jsibhomx utli assolutament. Kien hemm anzjan ukoll li qal il-mandamenti ma jkunux daqshekk speċifiċi u ma daqsxejn vagi fil-fatt. Fakkar il-dawk li qalhom anke dak iż-żagħżugħ li fuq rajna, għalhekk qal li jobdihom kollha għax forsi kienu vagi ma kinux daqshekk speċifiċi. Mbagħad kien hemm tfajla wkoll li qalet tħoss li huma negattivi wisq. Tagħmel xekk. Xtaqet iktar pariri pożittivi kif hija għandha tgħix bħal beatitudnijiet pereżempju jew l-frott tal-Ispirtu. Issa dawna kienu Kristjani ġenwini, ma kienux qed jgħidu dal-kummenti biex iwaqqgħu jew jirridikolaw il-Bibja, però l-kummenti tagħhom urew illi kellhom veduta f'qira wisq u limitata tal-10 mandamenti. Kieku kont hemm f'dak il-grupp? X'kont tgħid? Wieħed minn dawk li qed diskuti. X'kont tgħid dwar il-mandamenti? X'ifissru għalik? Kif tarhom? Kemm huma tajnuna għalik, jew huma irrelevanti. Jew forsi kont tgħid bħalma jgħallmu ħafna liema u ħafna Kristjani jemnu illi issa li inti mwieled mill-ġdid m'għadekx taħt il-liġi ma taħt il-grazzja. U allura x'hekk mandamenti mhumiex relevanti għalik. Għax issa mwieled mill-ġdid. Forsi kont tgħid xi ħaġa oħra, però importanti li llum inħarsu lejn l-10 mandamenti u ċertament inkunu konvinti li veduta bħal din li għadni kemm semmejt ġejja minn interpretazzjoni żbaljata ta' vers ta' Rumani 6 vers 14 fejn Pawlu jgħid aħna maħniex taħt il-liġi maħna taħt il-grazzja. M'għandniex il-ħin u mhux is-suġġett li niddiljaw ma' dil problema ma' dil ereżija li jsejħu l-antinomjaniżmu. Però biżżejjed ngħidu kull Kristjan kapaċi jixilha din. Mela le, aħna maħniex taħt il-liġi imma taħt il-grazzja, però ftakru illi l-libertà li aħna għandna bħala Kristjani
li m'għadniex taħt is-seta tal-liġi li tikkundannana, okay? Però xorta waħda għadna taħt is-seta tal-liġi li tikkmandana. Hija differenti, all right? Aħna l-liġi ma tikkundannanix aktar jekk aħna wilda mill-ġdid, però l-liġi tikkmandana għada sal-ġurnata tal-lum kif ħanaraw. Mela l-persuna li kienet tmexxi tal-grupp ħadet fidejha d-diskussjoni insomma u spjegat ir-rwol tal-10 mandamenti u anki ċertu karatteristiċi pożittivi biex tgħin il dawk li kienu hemmhekk. U rridhom ukoll kemm daw jistgħu jkunu ta' għajnuna għalina fil-ħajja tagħna, fil-mixja bħala Kristjani. Fost affarijiet oħra qaltilhom illi jekk bħala Kristjani rridu nifhmu l-10 mandamenti u niskopru l-ġmiel tagħhom u l-għan tagħhom huwa vitali li nkunu nafu 5 fatti dwarhom. 5 fatti dwarhom. Fil-qosor daw il-5 ċwievet biex ngħidu hekk li jiftħuna r-rikkezzi tal-10 mandamenti huma daw l-ewwel. L-10 mandamenti jirriflettu l-karattru tal-Alla. It-tieni, l-awtorità sħiħa tagħhom għadha tot sal-lum. It-tielet, l-10 mandamenti kienu ddisinjati għal dawk li jemnu u mhux biss għal midinbin. Ir-raba', kull wieħed mill-10 mandamenti ikopri familja sħiħa ta' dnubiet. U l-5, l-10 mandamenti għal kemm huma espressi f'forma negattiva jinkludu wkoll fihom virtujiet pożittivi opposti. Okay, opposti. Ħalli qabel ma naraw nerġgħu daw il-5 punti u ngħidu xi ħaġa fuq kull waħda minnhom niċċaraw naqalan. L-għani Alla tagħna mandamenti, għax importanti bħala bażi niċċarawha dina, ħalli ma jkollniex tfixkil. Alla tagħna mandamenti u kien hemm skop għan f'moħħu il-għala tagħhomna mhux hekk, fettillu m'għandux jagħmel ħantihom 10 mandamenti, le kien hemm għan. Primarjament il-liġi hi għall-bnedmin kollha. Okay? Għall-bnedmin kollha. U l-għan tagħha biex tikxef id-dnub. Biex turi l-inabilità tal-bniedem li joġob il-Alla perfettament. Twaslu għad-disperazzjoni fih innifsu, li taqtalu qalbu f'dak li kapaċi jagħmelu biex jiġi aċċettat u joġob il-Alla. U għalhekk hekk kif jinġib taħt konvinzjoni mill-Ispiritu Santu, dan is-sens ta' ksur ta' liġi fih tant ikun kbir li jimbottaħ għand Kristu għas-salvazzjoni. Galatin 3:24 naqraw hekk. Għalhekk il-liġi saret it-tutur tagħna għal għand Kristu, ġifieri tutur xaħat li jmexxi tifel żgħir, biex twassalna għand Kristu ġifieri, sabiex inkunu ġustifikati bil-fidi. Il-liġi taqbadna bħal tifel żgħir l-iskop tagħha l-bnedmin kollha biex taqbadna twassalna għal għand Kristu. Allura hawn min jistaqsi x'jiġri wara li l-liġi tkun wettqet xogħla. U waslet il-midneb għand Kristu fejn jirċievi l-grazzja. Ew salvazzjoni daqshekk issir obsolita l-Kristjan, mhux hekk li għamlet xogħla, qed ngħidu dan hu xogħlu, wara issa aħna li waslitna hemmhekk ma tfisser xejn nistgħu taf inti issa m'hemmx użu għaliha assolutament le. Jekk għandek dil-veduta żbaljata qed tinsab mingħajr boxla. M'għandek sillabu ngħidulu għaqdusija u m'intix se davvanza il-qudiem bħala dixxiplu. Ħa tibqa' staġnat. U ħatmu l-uri jekk għandek dil-veduta li l-liġi l-iskop tagħha kien biex twaslek għand Kristu. U mbagħad daqshekk. L-għan tal-liġi morali ma jispiċċax mal-konverżjoni l-aħwa, jinbidel. Okay? Jinbidel. Bħala Kristjani issa Alla tagħna l-10 mandamenti biex nitlu fir-rida tiegħu u nistabbilixxu u nikkoltivaw relazzjoni intima miegħu. Ftakru xi ħadd qal il-liġi ngħatat biex lill-midneb twaslu għad-disperazzjoni u lill-Kristjan twaslu għas-santifikazzjoni. Dak huwa l-iskop tal-liġi tal-10 mandamenti. U dan irridu niċċaraw tajjeb ħalli issa nikkunsidraw dawk il-5 fatti essenzjali dwar l-10 mandamenti. Bilan illi nistgħu nużawhom kif għadna bħala ċwievet ħajiftħulna r-rikkezzi tagħhom. Ma nibqgħux forsi b'dik il-veduta limitata, restritta u żbaljata li jista' jkollna dwar il-liġi perfetta tal-libertà li Alla tagħna. L-ewwel nett mela. L-10 mandamenti jirriflettu l-karattru tal-Alla. X'mottiv biex nirrispettawhom, x'mottiv biex nistudjawhom, biex nożżuhom. Kif nafu dan?
Għax Alla nnifsu għalinna. Meta kmanda lil Mosè fil-Levitiku biex jipproklama l-liġi morali lill-poplu, beda b'daw il-kelmiet. Għandkom tkunu qaddisin għax jien il-muljala tagħkom qaddis. Din l-istqarrija ta' Alla u oħrajn simili jindikawna li liġi morali jingħatat bħala estensjoni tal-karattru ta' Alla, deskrizzjoni wkoll tal-qdusija tiegħu kif ħanaraw. Anke l-Apostlu Pawlu fil-Testament Ġdid jgħallem l-istess ħaġa, ċoħe li l-10 kmandamenti huma wisq iktar minn sempliċiment regoli imposti biex jirregola s-soċjetà biex ngħixu ħajja tajba u fl-ordni iktar minn hekk. Fir-Rumani 7 jgħidilna hekk. Allura l-liġi qaddisa u l-kmandament qaddis u ġust u tajjeb. Mbagħad ikompli jgħid il-liġi spiritwali. Antikom ftit eżempju biex nifhmu x'qed ngħid. Xiġifieri kmandamenti jirriflettu l-karattru ta' Alla. Pereżempju, is-sitt kmandament la toqtolx. Jirrifletti l-karattru ta' Alla li jagħti l-ħajja, li jippreserva l-ħajja. Vera jew le? Alla jgħidlek toqtolx u dan ifisser li huwa dak li jagħti l-ħajja u jippreserva. Is-seba' kmandament l-adulteru. Kelma adulteru ġejja minn ħafna kliem, però minn kelma waħda li għandha sens li xi ħadd jaqbad xi ħaġa maħmuġa. Iżida ma' xi ħaġa oħra u hekk kif iżida jwaqqala l-livell tagħha. Dak huwa l-adulteru, dak tfisser fil-fatt l-adulteru fi żwieġ x'inhi għandek relazzjoni, xi ħadd żid xi ħaġa maħmuġa moqżiża ma' dik ir-relazzjoni u x'ġara waqqagħha. X'jirrifletti dan? Jirrifletti il-fedeltà ta' Alla. Għax min jadultera mhuwiex fidil, huwa infidil. Mela la tagħmilx adulteru jirrifletti kemm Alla huwa fidil. Jirrifletti s-safa ta' Alla. Għax Alla safi u ma jħallatx ħmieġ ma' xejn. Qegħdin niftehmu pereżempju t-tmien kmandament la tisrax. Ukoll jirrifletti il-karattru ġeneruż ta' Alla. Vera jew li huwa donatur li jbierek ripetutament l-bnedmin u mhux joħodilhom jisluhom assolutament il-kontrarju. Qegħdin nifhmu mela li l-10 kmandamenti ħirġin direttament mill-karattru eternu perfett Alla. U juruna jirrivelawna min huwa Alla. Min huwa Alla. Allura la dinja vera ċertament ma jistgħux jinbidlu għax Alla u n-natura tiegħu u l-karattru tiegħu ma jinbidilx. Wis iktar ma jistgħux jispiċċaw u jgħaddu. Għaliex Alla l-karattru tiegħu mhux ħajspiċċaw ma jgħaddix. Mhux biss, imma rridu nkunu konxi li l-kondotta tagħna kif smajna trid tkun iffurmata minnhom. Mela u ħażin toqtol, u ħażin tisra, u ħażin tadultera, għax il-qtil, is-ser, l-adulteru, eċċetera, immorru kontra l-karattru ta' Alla li hu nnifsu mħabba ġenerożità, fedeltà u purità perfetta. Dan huwa l-ewwel punt li rridu nifhmu, għal 10 kmandamenti jirriflettu l-karattru ta' Alla u ħirġin minnu. It-tieni, l-awtorità sħiħa ta' kmandamenti għadha tot sal-lum u ma spiċċax. Importanti nifhmu illi il-liġi li ngħatat il-Mosè fuq il-Muntanja Sina rajna dik ix-xena meraviljuża u tremenda kienet tikkonsisti jekk inkomplu naqraw f'taħlita ta' liġijiet. Taħlita ta' liġijiet, ordinanzi, preċetti u statuti. U daw kollha nistgħu niddistingwuhom f'tliet kategoriji. Importanti li jkollna din id-distinzjoni f'moħħna x'inkella nitfixklu. Liġijiet morali, liġijiet ċerimonjali u liġijiet ġudizzjali. 3 kategoriji fil-liġi ta' Alla. Mela, Alla l-ewwel nett tal il-ġens ta' Iżrael, liġijiet ċerimonjali. Fosthom insibu pereżempju ċ-ċirkonċiżjoni, il-liġijiet tas-safa, l-festi, il-ġranet speċjali, li kelli jista' jittikel, dawn l-ordinanzi kienu parzjalment dwar il-qima, l-worship, dwar il-qima. Fihom aħna llum nistgħu naraw li Kristu ngħidu kien prefigurat, ġifieri, ħafna affarijiet kienu biss del ta' Ġesu Kristu. U allura, meta Ġesu dawn l-affarijiet spiċċaw. Fil-Kolossin naqraw hekk ara. Mela, tħallu lil ħadd jiġġudikakom inkwantu ikel u xorb, jew fir-rigward ta' festa reliġjuża, jew ċelebrazzjoni ta' qamar ġdid, jew sibtijiet li huma sempliċiment
del tal-ħwejjeġ li kellhom jiġu. Imma s-sustanza tinsab fil-Kristu. Tarawha ċara. Skos liġijiet ċerimonjali illi kienu del għas-sustanza li kellha tiġi li kien Kristu. Mela, is-sagrifiċċji, eżempju, sagrifiċċji li kienu jiġu offruti, x'inhuma dawk x'kienu qed jirrippreżentaw, jippreparaw għas-sagrifiċċju wieħed u perfett ta' Ġesu. Qegħdin nifhmu, ġifieri dak kien l-iskop u għalhekk spiċċaw, għalhekk għaddew. Għax Ġesu wettaq ġab fulfillment, ġifieri f'dak kollu li kien għaddej. Anka fil-epistola l-Ebrej naqraw hekk ara. Għax il-liġi għandha biss del tal-ħwejjeġ tajbin li ġejjin. Mhux il-forma nfisha ta' dawn ir-realtajiet, allura qatt ma tista' bl-istess sagrifiċċji li joffru kontinwament kull sena jipperfezzjonaw lil dawk li jersu qrib biex jagħtu qima. Del m'għandix saħħa, m'għadix tiswa. Kienu maħtura biss sa żmien meta Ġesu Kristu ġie u bil-miġja, bil-ħidma u dak kollu li jagħmel ikkanċellhom. U allura issa spiċċaw maħniex obbligati nobduhom. Lill-poplu t'Iżrael Alla taħ ukoll diversi liġijiet ġudizzjali ngħidulhom ċivili jew politiċi, u daw issibuhom. Il-liġi ġudizzjali kienet tirregola l-mod kif is-soċjetà ta' Iżrael kellha tkun igvernata. Hemm skos liġijiet. Dawn ukoll skadew meta l-Iżraeliti ma baqgħux nazzjon. Meta spiċċa n-nazzjon tal-Lut. U dawn il-liġijiet ma jorbtu lil ħadd minnha, minħabba l-fatt li kienu parti mill-leġislazzjoni ta' dak il-ġens partikolari. Ġifieri fejn naqraw ċerti liġijiet, dawk illum ma tistax ngħid li jgħoddu għalina bħala Kristjani avolja jinsabu fil-Bibja għaliex kienu parti mill-liġi ċivili tal-poplu partikolari ta' Iżrael. Imbagħad, u l-iktar importanti li interessana llum, il-liġi morali, l-10 mandamenti. Din għandha status speċjali, status speċjali. I-superjuri kemm għal liġijiet ċerimonjali, mogħtija wkoll kemm għal liġijiet ġudizzjali. Tibqa' kull żmien mhux bħal tnejn l-oħra għaddew u spiċċaw, mal-miġġa ta' Kristu. Fil-fatt, fil-Testament il-Ġdid insibu ruxmata referenzi għal liema tip ta' liġi għal liġi morali. Ġifieri importanti għaliex kull darba li sibu referenza naraw li hija għal liġi morali u għalhekk għadha fis-seħħ. Hawn min jgħidlek imma għalfejn tagħżlu. Għalfejn speċi ta' inti tagħżel dan iżżomm din liġi u l-oħrajn ma żommhomx. Propju għalhekk inqisuha superjuri. Għaliex fil-Patt il-Ġdid kemm Kristu kemm l-Apposti ripetutament jippuntawna u jgħallmuna l-bżonn tal-liġi morali, tal-10 mandamenti. Mhux tal-li ma spiċċax, imma għal kontrarju l-Apostlu jgħid il-liġi spiritwali. Il-liġi qaddisa u l-kmandament qaddis u ġust u tajjeb. Fil-fatt ikompli Pawlu jgħid għax naqbel bil-ferħ mal-liġi tal-Alla fil-bniedem ġewwieni tal-libertà. Mhux darba tnej fakkar lil Kristjani dwar l-10 mandamenti. Speċifikament Rumani 13:9, Efesin 6:2 fakkarhom u jpuntom dwar l-10 mandamenti. Allura dan jikkonfermanna li l-liġi morali m'għaddiġ, ma spiċċax, għal kuntrarju tal-liġijiet ċivili u ċerimonjali. Mela, nistgħu ngħidu li allura l-liġi morali hija regola perpetwa għall-għejxin ġust tal-poplu tal-Alla, importanti, u l-awtorità tagħha m'għaddiġ. Għada sal-ġurnata tal-lum. It-tielet punt. U dana kultant ħafna ma jirrealizzawx li l-10 mandamenti kienu ddiżinjati għal dawk li jemmnu. Fil-moħħ tal-Alla biex ngħidu hekk, Alla kellu wkoll lil dawk kollha li kienu ħajemnu. Il-dawk kollha li ġiġà sabu l-salvazzjoni u l-fidwa fi Kristu Ġesu. Ġadna illi huma l-bnedmin kollha. Ġadna wkoll li qabel il-konverżjoni l-10 mandamenti jixluna u jikkundannawna. Imma hekk kif niddaħlu fi Kristu l-10 mandamenti jieħdu xejn oħra. Isiru l-ħbieb tagħna, isiru l-gwida tagħna, jinbidlu, però jibqgħu hemmhekk. Ġifieri s-salvazzjoni personali tbiddel ħanajtek l-iskop u l-għan tal-10 mandamenti fil-ħajja tal-Kristjan. Importanti li allura nistmawhom u nersqu lejhom ukoll bistennija għolja li ħajnuna li fihom għandna għajnuna ta' bilħaq
biex ngħixu, mhux ġast qegħdin hemmhekk inħarsu lejha u nagħmlu very good u ngħidu isma' jiena ma noqtolx, jiena ma nisraqx u jħammorru le. Hemm għajnuna kbira bħal disċipli għalina. Xi ħadd qal trid tkun taf ir-rida tal-Alla, trid tistabbilixxi u tikkoltiva relazzjoni intima miegħu, trid ikollok sillabu biex timxi fil-qdusija mhux ma tafx fejn insejjer, hemm għandek xi idea kif tista' tikber spiritwalment, jekk iva, kif ħajnexxielek permezz tal-kmandamenti tal-Alla, billi tosservhom. Sintendi dejjem it-tfid mal-ħidma kontinwa u l-grazzja tal-Ispiritu Santu fik. Ir-raba' diċ-ċavetta hija waħda indispensabbli. Hija waħda ma nistgħux ngħaddu mingħajrha u għandha effett qawwi għal kif napplikawhom l-10 kmandamenti f'ħajjitna. Meta tkun imwarba dal-fatt ikun imwarrab, kull fehma li aħna jkollna tal-10 kmandamenti tkun superfiċjali. Warrab dal ħanajdu jew mhux ċar u inti tħares lejn il-kmandamenti b'mod vag, b'mod superfiċjali. U din. Kull wieħed mill-10 kmandamenti ikopri familja sħiħa ta' dnubiet. Kull dnub imsemmi jirrappreżenta razza sħiħa ta' dnubiet. Kull dnub imsemmi huwa l-offiża maġġura ta' familja sħiħa toffiżi u għamil ħażin. Ifhmuha tajjeb di. Ħantikom ftit eżempji. Sintendi dawna fuq kull kmandament nistgħu nagħmlu taħdita sħiħa sewwa u nistgħu noħorġu razza sħiħa ta' dnubiet. Jien ħantikom ftit eżempji biex niġu konxi ta' x'qiegħed ngħid u nifhmu dan il-punt essenzjali u indispensabbli biex narfu il-valur tal-10 kmandamenti. Jiġifieri li kull wieħed jirrappreżenta familja sħiħa. Pereżempju, it-tieni kmandament tagħmilx xbija tmilx qudiema u tqimix. Mhux biss din qed tgħidlek ħares ta' mistadwi, ovvja li qed tgħidlek hekk, però qed tgħidlek qis li ma jkollok xejn f'ħajtek li inti qed tagħmel qed tqim quddiem u tadurah. Tista' tkun xi ħaġa tajba, jista' jkun ix-xogħol li inti huwa l-idolu tiegħek. Għaliex għax tmil quddiem u tgħix għalih u jtik il-gost u l-pjaċir tħossok fulfilled permezz tal-karriera. Qegħdin niftehmu mela allura hemmhekk għandek idolu, mhux ġast idolu statwa, all right? Dak kollu ġifieri lilek qiegħed jikkontrollak, lilek jimlilek qalbek u allura qed tmil u tadurah. Jew pereżempju t-tielet kmandament, issemmix li sem Alla fil-batal. Għadda qed jgħid għadda li tidaj u żgur li qed jgħid għalhekk, imma għalhekk biss, u żgur li mhux għalhekk biss. Pereżempju, kemm my x'qed tagħmel? Qed issemmi li sem Alla bla doġġ fil-batal, okay? Bla doġġ. Jinkludi dak. Ħanejdilkom ħaġa u forsi xi ħadd ixxokkjaw ruhom. Taf li anke dal-kmandament jinkludi l-użu tal-isem tal-mulej bla doġġ fit-talb. Infaħrek mulej, għax int mulej, tħobbni mulej, u nirringrazzjak mulej, ta' kemm int mulej, koma, qed tużaħ l-isem tal-mulej. Koma. Semmix l-isem Alla fil-bata, u inta jt ma nidajx, taġġilx, għax huwa usa minn hekk. Tużax bla doġġ isem Alla, uża ersa leh preferenza. Daw ftit eżempji, l-aħwa eżempju ta' 5 kmandament. U għedġaħal missiera kull-omma, limitat da, limitat, u jekk imutu, mitu issa d-dew kbir, spiċċa allura ta' daqshekk. Ma jgħodx għalik, mhux hekk, għat-tfal jgħod biss, żgur li le. Issa li kbirt, u l-ġenituri forsi m'għadhomx miegħek, ikopri dak-mandament kull awtorità u jitlob minnek subordinazzjoni, sottomissjoni għal kull awtorità fil-familja, fil-knisja, fil-pajjiż, fil-gvern. Wiesa l-mandament. U tajċa xi nissommi u missieri mietu. Daqshekk, assolutament. Id-dnub ikopri razza sħiħa ta' dnubiet. All right, is-sitt mandament la toqtolx. Nafu ovvja inkludi il-qtil ta' trabi, eutanazja, il-qtil ta' xjuħ, inkludi kollox is-suwiċidju. Pereżempju, naqraw Ġesu qal ukoll smajtu illi ngħad lill-antiki tikkommettix omiċidju
U kull min jikkommetti omiċidju jkun ħaqqu l-ġudizzju. Imma jien ngħidilkom araw, il-viżjoni ta' Ġesu mhix limitata dejqa bħal tagħna, araw. Imma jien ngħidilkom illi kull min jirrabja magħhux ikun ħaqqu l-ġudizzju. U kull min jgħid lil ħuħ ġifa ikun suġġett tas-Sanedrin. U kull min jgħid jgħiblaħ se jkun ħati biżżejjed biex imur fl-infern tan-nar. La toqtolx, ikopri lejra. Ikopri r-rabja, s-supervja, l-burija, anka x-xewqa l-vendetta, jew tpattija, għaliex? Għax fajnejn Alla dawn ukoll huma speċi ta' qtil fil-moħbi, mhux fl-apert. Taraw kemm hu wiesa il-kmandament u kemm ikopri familja sija ta' dnubiet, nieħdu l-eżempju tal-adulteru. Fiżiku biss, li tmur ma' mara jew ma' raġel biss. Għajdu li jintom, mhuwiex adulteru li jiena raġel miżżewweġ naħseb fuq mara oħra avolja ma jkollix relazzjoni magħha. X'taħs mhux ukoll fil-ħsieb, mhux ukoll fix-xewqa li nixtieq, ukoll ikompli jiġifieri dan huwa usa jkopri l-leblieba ngħidula x-xewqat tal-qalb. Ġesu jgħidha wkoll. Smajtu illi ngħid tikkommettix adulteru, imma jien ngħidilkom illi kull min ħares lejn mara biex jitlebleb għaliha tiġà jkun ikkommett adulteru magħha f'qalba, magħha f'qalbu. Taraw mhux biss li tidher minn barra usa. U xi ngħidu pereżempju għall-pornografija. U żgur il-pornografija forma ta' adulteru, ċertament. Xi ngħidu għall-adulteru spiritwali. Kemm naqraw Alla l-poplu jixlihom ja nies adulteri, għaliex? Mhux għax kienu n-nisa jmorru mal-irġiel biss, le. Għax lilu telquh, lilu li kellhom relazzjoni miegħu intima suppost u marru jfittxu Alla toħra, adulteru xorta, spiritwali. L-istess ħaġa. Jiġifieri relazzjoni tagħna m'Alla. Jekk inti Alla ma jibqax il-maħbub tiegħek u qed tfittex maħbubin oħrajn huma x'inhuma, qed tikser dak-mandament. Qegħdin nifhmu jew le, qed tikser dak-mandament. Ir-relazzjoni tagħna mal-ġisem ta' Kristu. Għad ħaristu leha aħna maħniex nkunu fidili, infidili, l-adulteru x'inhu infedeltà. Mela anke mal-ġisem ta' Kristu bħala membru fi Knisja, jekk jien m'iniex fidili lejali għal commitments tiegħi, anke hemmhekk qed nikser dak-mandament għax huwa ikopri familja sħiħa ta' dnubiet. It-tmik mandament, ħanajdu wkoll xi ħaġa fuq, la tisrax. Jiena qatt ma għamilt hold-ups, sa fejn fien fil-ħolm. Ja ma minix ħadd ta' hold-ups taġġielx. Taġġielx. Skartajt minn fuq ix-xogħol. Li skartar minn fuq ix-xogħol, ara ma taħsibx li mi xejn. Hemm huwa ser. Lo tagħti rċevuta inti jekk inti negozjant, x'tiddikjara fl-income tax return? Li downloadjar ta' programmi. Kemm huwa faċli milli nonfoq xi 400 euro programm insibu jew nikkrekjah jew xtajt għax ma nifhimx jew u tniżlu. Mhuwiex ser dak taħseb l-iskartar ukoll fuq ix-xogħol qegħdin nifhmu la tisrax. Ikopri familja sħiħa u daw ftit eżempji qed ngħidilkom ġifieri Alla tagħmlu ħafna homework intom. U żidu ma' din lista x'qegħdin hemm u m'għandix il-ħin li noqgħod nsemmihom kollha. Orrajt ħanajdu l-aħħar eżempju fuq id-disat mandament. La tajt xhieda giddieba kontrajre. Allora da taħsbu limitat għal rati tal-ġustizzja meta inti taħsbu għalhekk biss tajjin tlajt xhieda għalhekk biss u żgur li le. Da jiddilja b'mod wiesa mal-użu tal-ilsien. Kif tuża lsienek. Orrajt usa minn hekk. Tqas fuq in-nies. Tqas fuq in-nies. Tirrepeti affarijiet li mhumiex veri, tikkaluni għal dak li jkun. Teżaġera. Qed tuża lsinek biex teżaġera u tkabbarhom l-affarijiet meta mhumiex daqshekk kbar. Tawweġ kliem ħadd ieħor u nibqgħu sejrin hekk. Mela l-aħwa. Nispera li bdew ftit eżempji hemm qed ngħinkom tifhmu illi kull kmandament għandu jitqies u jkun obdut fil-livell ta' dnub speċifiku. All right? Però mhux biss. Għaliex huwa qusa minn hekk. Taw ma rridux nilimitaw ruħna sempliċiment għal dan biss għax inkunu qegħdin nieħdulhom il-qalba
tat-tifsira fonda tagħhom. Nkunu superfiċjali wisq. Allura dejjem jeħtieġ nistaqsu liema dnubiet oħra jinsabu fl-istess familja tal-offiża maġġura li hija rappreżentata u msemmija f'dak mandament. Dik il-mistoqsija. Jekk trid kollok relazzjoni ma' dawn l-10 mandamenti. Liema dnubiet oħra. Minuri sa ċertu punt huma rappreżentati. Għaliex kif għadna għalkemm jipprojbixxu dnubiet maġġuri, id-dnubiet minuri l-oħra inklużi fih fil-kmandament. Mela, il-5 fatt importanti dan da staqablu importanti wkoll mhux għax l-oħrajn le, imma fil-prattika ma nistgħux ngħaddu mingħajru. Għalkemm il-kmandamenti huma espressi f'forma negattiva, jinkludu wkoll fihom virtujiet pożittivi opposti. Okay? Kif ħanaraw? Jiġifieri, rridu nkunu konvinti li jekk neħħendiljawhom tajjeb, jekk irridu neħħendiljawhom tajjeb, mhux biss irridu nħarsu lejhom mod negattiv, tagħmel xek, imma wkoll mod pożittiv, l-oppost ta' dak illi kmandawna biex ma nagħmlux. Okay? Dak huwa l-għan tal-kmandament, mhux biss jgħidlek tagħmilx, imma jixtieqek tikkoltiva fik l-oppost, il-pożittiv ta' dak il-kmandament. Antikom ukoll ftit eżempji. It-tielet kmandament issemmi x'isem il-mulej fil-bata. Huwa intenzjonat biex imantni qima u reverenza lejn l-isem tal-Alla. Allura jien meta nisma' dal-kmandament irrid nitgħallem u ngħid ara, irrid nibda nuża l-isem sagru tal-Alla b'timenza, biża' u mhux bla doġġ. Irrid kull darba li nużah isem Alla, irrid nużah bil-ħsieb ta' x'qed ngħid, dik qed ngħid mulej, Salvatur, rid naħseb. Qed taraw mela kmandament negattiv, qiegħed hemm ukoll biex lili jraw ikabbar fija attitudni pożittiva lejn l-isem tal-Alla. Qegħdin nifhmu eżempju ieħor. Tikkommettix adulteru. Again, x'qed jgħidli? Mhux biss fin-negattiv, qed jgħidli kun fidil. Kun fidil lejn martek, lejn żewġek, kun fidil lejn il-ġisem ta' Kristu, kun fidil lejn Alla. Jgħidli wkoll kif għadna kun pur, aħdem li żomm lilek innifsek safi. Orajt fil-ħsieb, fix-xewqat, fil-kliem. Is-safa li kif għadna hija l-kontra tal-adulteru. Ħsieb li żomm il-Knisja safja. Għaliex taħsbu li aħna ta' spiss noqogħdu attenti qabel ma naqbdu ndaħlu tal-ħim għax huwa responsabilità tagħna li l-Knisja, l-ġisem ta' Kristu, inżommuh safi kemm jista' jkun. Nieħdu ħsiebu. Mhux biss ma nkunux adulteri infidili, qed taraw in-negattiv mhux biss projbizzjoni, imma wkoll iħeġġiġna għal attitudnijiet pożittivi. Forsi eżempju ieħor la tisraqx, kif nisma' ma tisraqx jiena nitħeġġeġ biex nkun onest u nimxi b'integrità u rġulija ma' kulħadd. Biex nkun ġeneruż, mhux tal-li ma nisraqx. Nkun bil-maqlub x'nagħmel, kun ġeneruż. U eżempju ieħor nistgħu ngħidu la tikdibx. Id-9 mandament, nozz il-verità. Nobod kull falsità. Noboda, ma rridx il-fals ma joġobnix, l-ipokrisija ma toġobnix. Nikkoltiva attitudni xierqa mela lejn il-verità. L-10 mandament ukoll la tirejbx b'mod pożittiv. Jiddireġini nkun kuntent bil-kundizzjoni tiegħi. Mhux vera? Jekk jien minix rejb dejjem irrid il-mara tal dak, il-flus ta' dak, kif jgħidilna l-mandament, dak negattiv. Il-pożittiv, nkun kuntent bli għandi. U nfitteħ il-kuntentezza tiegħi falla. Importanti ħafna. Dana l-awtur tal-Ebrej jagħmililna vera ċara u sabiħa smawha. Fl-Ebrej 13:5 naqraw. Ħadd tkun il-manjira ta' ħajjitkom mingħajr imħabba l-flus. Taraw l-għaxek mandament, kunux rejba. L-ewwel ħaġa, taraw, ħadd tkun il-manjira ta' ħajjitkom mingħajr imħabba l-flus. Mbagħad kunu kuntenti bil-ħwejjeġ li għandkom, għax hu nnifsu qal żgurament mhux ħanħallik u lanqas qatt ma ħanabbandunak. Qed taraw il-kuntentezza u l-afdar fil-mulej huma l-virtujiet pożittivi opposti li nisiltu minn dal-10 mandament. Eżatt jagħmililna ċara. Importanti li nifhmu mela dan il-punt. Anke
Mosè wkoll jenfasizza dan l-aspett pożittiv, jagħti ħafna eżortazzjonijiet ta' missier ngħidulhom. Pereżempju, jgħid hekk: ħarsu sewwa il-liġijiet tal-mulej Alla tagħkom u l-preċetti u l-kmandamenti li tak. Alright? Tagħmlux ġifier dak li hu projbixxa li tagħmlu. Mbagħad ikompli. U int tagħmel is-sewwa u t-tajjeb f'għajnej il-mulej. Biex ikollok ir-ris. Qed taraw mhux biss l-aspett negattiv imma fihom ukoll virtujiet pożittivi opposti u dawk irridu nfittxuhom. Jiġifieri importanti li meta nħarsu lejn il-mandament nidentifikaw ukoll dik l-imġiba tajba pożittiva opposta li qiegħda hemm. U ovvjament naħdmu biex ngħixu. Alright, għaliex Alla, okay, da kollu tawunna biex kollu poplu għaddis li jiġbaħ lilu. Mela, qabel nikkonkludu, xtaqt ċara punt, għaliex kunaw ħafna li jifhmuna ħażin. Meta jismawna nħeġġu, u neżortaw lil xulxin biex nosservaw il-liġi. Meta jismawna ngħidu isma' obdu l-10 mandamenti talla. Użawhom kif qed ngħidu, idħlu fihom, ħalluhom ikunu huma l-gwida tagħkom, ħalluhom ikunu huma li jxlukom il-kuxjenza tiegħu x'huma usa. Nistgħu niftehmu ħażin li ngħidu xi ħaġa li ma rridux ngħidu. Mela, il-Kristjan jiddependi fuq Kristu waħdu għal benefiċċji kollha li jirċievi. Ħankunu ċari dik. Aħna fuq Kristu biss niddependu. Bl-ebda mod ma nistgħu nimmeritaw jew niżguraw xi barkiet f'dil ħajja jew ta' wara bl-ubbidjenza tagħna għal-liġi. Alright? Bl-ebda mod aħna m'għandna din l-attitudni li jien ħanobdi u ħaniżgura xi barka fid-dinja u fl-eternità minħabba sempliċiment li qed nobdi il-liġi l-10 mandamenti. Għaliex aħna konvinti li l-barka kollha taslinna mill-bidu sal-aħħar permezz ta' Kristu, permezz tal-fidi biss, permezz tal-grazzja. Okay, l-isforzi kollha tagħna aħna konxi l-isforzi kollha tagħna biex nobdu l-liġi bl-ebda mod ma jistgħu jiksbunna xejn wara kollox, dejjem ħanfallu. Wara kollox aħna konxi li jekk ħanersqu lejn il-liġi dejjem ħanfallu. Konxi li anke jekk noqsu f'ħaġa waħda biss kif jgħidilna ġabbu, inkunu ħati li ksirna l-liġi kollha. Jiġri assolutament m'aħniex qed ngħidu hekk. Madankollu Alla jridna nimxu fil-mogħdija ta' qdusija u fl-ubbidjenza tal-liġi tiegħu. Irridna nobduhom l-10 mandamenti mill-qalb. Irridna nobduhom mill-qalb. Dan u wieħed mis-sinjali li inti ikkonvertit, li inti li tajt li imwieled jew mildam il-ġdid, veru hekk l-imħabba u l-ubbidjenza lejn il-liġi. Okay? U wieħed mis-sinjali, tkun xi mqarra. Dan juri kemm inti vera imwieled jew mwieled mill-ġdid. U mhux talli l-mandamenti tal ma jdejqunix, jekk aħna mwildim mill-ġdid, anzi, mhux talli ma jirritawniex, mhux talli ma inħossuhom x'tqal wisq, imma nismawhom u nożżuhom. Għaliex huma rrida Alla rivelata għalina. Isemgħu xi kliem sabiħ insibu f'Salm 17 dwar il-liġi. Il-liġi tal-mulej perfetta u taħji r-ruħ tagħti l-ħajja lir-ruħ. Ix-xhieda tal-mulej sewwa u tagħmel għaref lil-belini. Il-preċetti tal-mulej huma dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandamenti tal-mulej safji u l-għajnejn idawlu. Pur il-biża tal-mulej u jibqa' għal dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej huma sewwa u ġusti kollha kemm huma. Ta' min jixtieqhom aktar mid-deb, iva, aktar minn deb fin, oħla mill-lasel u minn qtar ix-xhieda. Mela, ħallina nkunu ċari, huwa minnu li l-osservanza tal-10 mandamenti ma tista' ssalva l-ebda ruħ. L-osservanza waħedha tal-kmandamenti ma ssalva ebda ruħ. Però għal dawk li huma salvati bil-fidi biss, l-10 mandamenti huma imprezzabbli. Jekk tinjorhom ħatitlef bosta komfort spiritwali, mhux ħajgawdi l-assigurazzjoni li ġieli tkellimna fuqha, mhux ħajkollok talb mismuħ, m'intix ħatkun effettiv fis-servizz tiegħek,
ħatkun bla saħħa fit-tiġrib u saħansitra tista' wkoll iġġib fuqek id-dixxiplina tal-mulej. Mela ejja ma nwarbuhomx għax mandamenti l-aħwa. Ejja ma ngħidux isma' dawk issa aħna wildin minn ġdid maħniex taħt il-liġi ma taħt il-grazzja saru relevanti għalina. Ngħaddu mingħajrhom, da ma jgħodx għalija, dal-kodiċi dal-istandard mhux għalija, m'għandux sens għalija, le. Xi ħadd qal ma nista' qatt inkun salvat billi nosserva l-liġi u qatt min ħankun santifikat jekk ninjora l-liġi. M'intix ħatkun salvat sempliċement tosserva l-liġi, però qatt min tkun santifikat imqaddes jekk tinjora l-liġi. L-aħwa, id-dekalogu li fuq tkellimna huwa kodiċi qawwi għal dusija. Għal min? Għalina li ġejna mwilda mill-ġdid. Żommu f'moħħkom, kunu konvinti minna din. Jekk kint Kristjan, l-10 mandamenti huma għalik. Huma regoli perpetwi, permanenti, biex int tkun taf kif għandek tgħix. Trid tkun stimulat, trid jekk m'għandekx ħeġġa biex titqaddes, trid titħeġġeġ, apprezza u ifhem dak li għedna kemm għadna. Apprezza u ifhem lan l-iskop, il-wisa tal-10 mandamenti u tara kif ma jkunx hemm xejn iktar prezzjuż ta' għajnuna għalik. Uża dal-5 ċwieved biex ngħidu hekk biex bihom tiftaħ ir-rikkezzi tal-10 mandamenti. L-10 mandamenti jirriflettu il-karattru tal-Alla, l-10 mandamenti għata għandhom awtorità sal-lum, l-10 mandamenti kienu ddiżinjati għalina li nemnu, kull wieħed ikopri familja sħiħa ta' dnubiet, l-10 mandamenti għalkemm huma espressi f'forma negattiva jinkludu wkoll virtujiet opposti pożittivi. Mela, finalment, il-mandamenti li nsibu moti għalin huma tifsira ta' xini propjament l-imħabba. L-imħabba li Alla u l-imħabba li l-proxmu. Ġwanni għajdinnek, Pawlu għajdinna hekk fir-Rumani. Tiddejnu xejn ma' ħadd li flitħobbu l-xulxin. Għax minħobb il-ħadd ieħor wettaq il-liġi. Għax il-kmandamenti tikkommettix adulteru, tikkommettix omiċidju, tisraqx, tirrejbx. U jekk hemm xi kmandament ieħor huma sommati miġburin f'dil kelma. Ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. L-imħabba ma tagħmilx den il-proxmu, mela l-imħabba it-twettiq tal-liġi. Jekk tħobb l-Alla u l-dawk ta' madwarek timxi fuq il-kmandamenti tal-Alla, timxi fuq il-liġi morali. Għaliex dawn huma l-espressjoni tal-imħabba. Meta żommhom tkun qed turi imħabba lejn Ġesu. Għaliex kienu stess li qal jekk tħobbuni se żommu il-kmandamenti tiegħi. L-aħwa kemm neħtieġu qdusija, nagħmluha ċara, dil-kol kemm aħna neħtieġu iktar qdusija. Alright, neħtieġu ta' veru. Jekk wara l-konverżjoni lejn Kristu, li aħna rċevejna bil-grazzja biss, inħallu l-liġi morali, inħallu l-10 mandamenti, jarblunna qalbna, jispirawna, jigvernawna moħħna, ta' bilħaq nkunu qbadna triq tas-santifikazzjoni. Din liġi morali tkun inna l-istandard tagħna, il-gwida tagħna u s-servi ta' protezzjoni għalina. Dipendenza seħfu l-Ispirtu Santu nagħmlu progress. Progress fit-taqdis u taraw kif jum wara jum insiru dawk l-irġiel u dawk in-nisa li nixbħu lill-Alla. Alla tagħna li juqaddis u Alla tagħna li minna ma jitlob xejn inqas li fdan. Meta qalilna kunu qaddisin għax qaddis u jiena. Amen.